Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. It-tmexxija tal-isptarijiet San Luqa Kering Grek u ta' Għawdex issa li jinsabu kompletament taħt il-Gvern se tibqa' tagħti servizz ta' livell għoli mingħajr interruzzjonijiet. Dan intqal mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn meta kienet jitkellem fil-Parlament u saħaq li s-servizz se jibqa' jkun tal-ogħla livell waqt li l-impjieg tal-ħaddiema u tal-professjonisti se jibqa' garantit. Chris Fearn qal dan ftit wara li l-Gvern ħabbar permezz ta' stqarrija li beda il-proċess biex jieħu fideh kompletament it-tmexxija ta' 3 sptarijiet. U ħanamela ċara l-operat ta' dawn l-isptarijiet, l-operat tas-servizz ta' dawn l-isptarijiet ħajibqa' fidejn il-Gvern, Mr. Speaker. U dan ngħidu u dil-mossa illi aħna minna llum biex nieħdu mod immedjat l-operat tal-isptarijiet fidejna dat nagħmluh u għamilnieh mingħajr preġudizzju għal kawża illi hemm fil-qrati għas-sentenza jew għall-appell illi għad irid jinstema'. Hawnhekk Chris Fearn qal li s-servizzi mill-kuntratturi u s-subcontractors se jibqgħu għaddejjin u l-Gvern se jkun qed jonora s-servizzi tagħhom. F'dan id-diskors parlamentari, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn ħabbar li issa li tmexxija tal-isptar tinsab f'idej il-Gvern ħabbar li se jibda servizz ġdid fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Wieħed mill-ewwel proġetti illi ħankunu qegħdin invaraw ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex huwa illi b'mod immedjat se nibdew il-proċess biex ikollna MRI ġewwa l-Isptar ta' Għawdex. MRI għal pazjenti Għawċin ġewwa Għawdex stess illi b'mod immedjat se nibdew il-proċess biex ikollna dal-MRI ġdid. Huwa qal li se jkun hemm laqat mal-impjegati u l-professjonisti li jaħdmu f'dawn l-isptarijiet sabiex il-Gvern iressaq il-pjanijiet tiegħu dwar li modernizzar tal-Isptar Kering Grek u anke fl-isptarijiet l-oħra.